Ġaj. Hello. Għettilkom ġejt fil-karozza. U xmurtaw l-istorbju, kellna laqitu ma għaleku xaħjarek. Tajjeb. Ejja najdu. Mela, Considering tajjeb. ħanaslu għal-punt għax m'għandniex ħafna ħin. Grassu issa kulħadd jibda jmur il-baħar u x'inhu l-ikel illi huwa komdu u ideali li nieklu ħdej il-baħar. Tajjeb, mela ara, perspettiva. Għaltru tmur il-baħar darba fil-ġimgħa u tajt. Għaltru tmur il-baħar darba fil-ġimgħa u tajt dakinhar meta qiegħed ħan ikun ikrama tal-familja. U għaltru qed ngħidu illi tmur il-baħar ta' spiss jew ta' kuljum. U jekk toqgħod tikol dejjem minn barra, apparti li tella kontun, it-tella kaloriji ta' barra minn hawn. Tajjeb, jiġifieri nista' nserraħ moħħ li jkun illi jekk inti ħriġ darba fil-ġimgħa u bħala parti mill-ħarġa. Kif mir-restorant li hemm ħnej il-baħar, inti qed tagħmel xi ħaġa. Issa kieku kellek tieħu l-ikel inti jemma, x'tissuġġerixxi li nieħu? Dik qed ngħidu għax qed tajt inti hija one-off, mhux hekk? Hija one-off, għax hawn min cheat day. Ekku, għax hemm min jinkwi li ġibġitem kif tixtieq. Trid mit-tnej filgħodu sal-ħadd fil-għaxija dejjem tieku kif suppost. Dejja ħrafa. Għax anzi, jekk inti fost il-ġimgħa tirsisti u taf l-eżempju normalment, matul il-ġimgħa ġismek ħajjejnek aktar biex inti għandhom ċertu potens. Ġifieri dik tal-one-off hija importanti ħafna li ngawduha. Issa, jekk inti qed toħroġ ta' spiss, naturalment l-aħjar tieħu ikel li m'għandux bżonn li jissaħħan. Għax diġà għandek ix-xemx li ħassaħħan u lek. Veru. Akuler ma jgħin ukoll. Akuler. Ma hija nagħtu eżempji. Għandek minnu biex l-eżempju. Frott. Naqra eżempji konkreti, tajjeb ħafna mela ara. Very easy u very quick. Titros per eżempju, mbagħad titfalu jew tuna, raj salad, jew titfalu laħam li deżat. Tħallux għax-xemġa x'jotlok, Ma titħu cooler ovvju. Cooler, eżatt, Issa fl-okros dejjem jista' jkun hemm jew patata, jew tajt per eżempju jiena ħanieħu frotta minflok ma nitfaħħa mat-tonno jew maċ-chicken tas-selid, ħanoħodha minflok ir-ross. Tajjeb, allura tkun għalija, tgħid per eżempju ħadd jien nafdu l-lieħ, bettieħ, miegħek, eċetera. Isma' jena għal-inna għax għażilt lek diska biex nalaqlek kollox biha. Erġajt li dan għal-inna għax għandi diska speċjali biex nalaqda l-islott. Isa. Mela, il-qofol huwa dan, illi dejjem ftakar għalfejn qed tagħmel li qed tagħmel. Inti qed tagħżel ikel. Inti qed tagħżel ikel biex tħossok bomba u biex da sajf anka tolli self-esteem fuqek innifsek. Namlu hekk mela ħanalqu bid-diska u nagħlqu l-programm ukoll miegħek tal-li xtruppaw fruit salad. Proset, isma' darba li jmiss inkomplu nitkellmu fuq il-barbecues x'nistgħu nieħdu biex nibqgħu daqsxejn on the healthy side. Yes. Ciao. Grazzi, see you, bye. Ciao għalikom, sinjura, dana ġo kunu l-erendi mux fl-istess post, ma mux il-bot, l-erendi għagunu, ciao.